Pollak ta' 18 il-sena nżamm arrestat wara li tressa il-qorti akkużat li stupra mara. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Ian Farrugia intqal kif l-allegat każ seħħ fil-25 ta' Frar li għadda f'Paċeville. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-Pollak ġie arrestat fuq l-ajruplan qabel telaq minn Malta lejn pajjiżu. Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu Desmond Falzon tressqu l-qorti akkużati biġlieda fil-ħabs. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadillija intqal kif din il-ġlieda il-Koħħu allegatament gidem lil Falzon. Fuq il-pedana tax-xhieda tabib tal-ħabs spjega kif meta Falzon mar għandu wara dan l-inċident huwa kellu mġieba arroganti. Fil-qorti ntwera wkoll filmat ta' din il-ġlieda. Mario Azzopardi ta' 27 sena mix-Xewkija ingħata sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sena wara l-qorti sabitu ħati li resista arrest fl-Armier. Il-każ imur lura l-2014 meta l-pulizija sabet fuq ir-raġel droga kokaina. Kien hawn li huwa rreżista l-arrest. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti rat kif l-awċi ammetta l-akkużi kollha.